Sewa, jien naħseb kien hemm ħafna punti differenti li jorbtu ħafna ma' xulxin. Però jiena l-iktar ħaġa li ninsab inkwetat fuq hija li jiena eżempju għandi tifla żgħira u jiena meta nipprova nimmaġina il-futur tagħha hawn Malta ma jirnexxilix. Nibża ħafna. Għax madwari qed nara diżastru sħiħ. Smajna ħafna kliem sabiħ minn politikanti differenti, ta' partiti differenti, imma l-mudell ekonomiku u ambjentali li pajjiżna għal snin twal, imma li sejjer dejjem għall-ar huwa wieħed insostenibbli. Għamel il-mistoqsija, Andrea. Sens, it-toroq, eżempju, it-twessieħ ta' dawn it-toroq ma ħadux biss is-siġar, is-Central Link 50,000 metru kwadru ta' art agrikola, bdiewa li jaħdmu dell-art li tlifnija darba l-dejjem. Meta r-rapporti tal-gvern stess juru mhux veru li ma mhux bżonn jużi għax dawn il-proġetti ħajwaslu biss. Qal li jonqos ftit jekk forsi jonqos ftit it-traffiku għal ftit żmien, għal ftit snin, 50 snin xorta pajjiżna ħajspiċċa gridlock. U għaliex, però għax hawnhekk il-mudell huwa da minflok il-miljuni li qed jiġu investiti within inverted commas fit-toroq f'dawn it-twessieħ kieku jsiru fit-trasport alternattiv li hija l-uniku soluzzjoni għat traffiku, hemmhekk qiegħda s-soluzzjoni minflok hawnhekk qegħdin nissagrifikaw is-siġar eliqi il-bdiewa u minnhom mhu ħanieħdu xejn. Fit-tul mhu ħanieħdu assolutament. Okay. Ara, Ministru wieġbu. Okay. Wieġbu, Ministru, wieġbu. Tibżaw, ejja. Bħal Andrea jiena kelli xort li nkun missier. U jiena naħdem sabiex li t-tifla tiegħi Iva nagħtiha futur f'dan il-pajjiż. U jiena konvint li ħafna nies għalkemm japprezzaw dak li qed inti huma kemm xejn iżjed ottimisti. Ottimisti għaliex qed jaraw gvern illi qiegħed ukoll jirranġa l-isfidi li setgħu ġew indirizzati qabel. Naqbel miegħek Andrej, jiena wkoll nixtieq illi jiena tweled f'pajjiż fejn stajt noħroġ fil-Pjazza tar-Raħal meta kont student nirkeb il-metro jew it-trejn u nkun nista' nivvjaġġa lejn l-iskola lejn l-università f'temp ta' 8 minuti sabiex imbagħad meta ġejt għall-liċenzja dik il-liċenzja qasbis kienet tgħaddili minn moħħi għax nkun moqdisew minflok jiena illi kont nuża s-servizz tat-trasport pubbliku u żgħażagħ oħrajn spiċċaw illi kellhom min għamel riforma affiġa għamel froġa fl-2011 u nistilfu il-fiduċja f'dak is-servizz. Apparti minn dan kollu, apparti minn dan kollu. Jiena b'tal-linja biss nivvjaġġa, liċenzja tal-karozza ma għandix. B'tal-linja biss nivvjaġġa, hemm problemi kbar jiena għext pajjiżi oħra kieku l-investimenti ta' dawk il-miljuni saru f'tal-linja li jkun eżempju servizz ta' 24 siegħa kuljum, eżempju il-fatt li mhux tiġi tal-linja full up u tibqa' tistenna fuq l-istage. Kieku dawk il-miljuni intefqu fit-trasport alternattiv kienu jkunu soluzzjoni ħafna aħjar u li ma tagħmilx il-qerda mas-siċċa li hemm bħalissa. Okay. Ministru, konkludi ħalli ngħaddu għal xi ħadd ieħor. Grazzi mill-ġdid għal dak il-kumment, Andrea. Naqbel mal-punt illi rridu nkomplu ninvestu fit-trasport pubbliku. Fl-2011 kellek 33 miljun jużaw trasport pubbliku. Illum għandek 55 miljun. L-isfida tan-nies illum hija illi għalkemm investejna, għalkemm 34,000 żagħżugħ żagħżugħa qed jivvjaġġaw b'xejn grazzi għad-deċiżjoni ta' dan il-gvern. Xorta waħda issib min jgħidlek, isma' tal-linja għaddiet mimlija. Irridu nfakru fl-inizjattivi oħrajn nixtieq. U għal-kwalità tas-servizz li tagħmel id-differenza jekk persuna jivvjaġġax b'tal-linja jew le. U biex dejt għax ħaġa importanti, inti tkellimt ħafna jew għax da punt li xtaqt insemmi għax kont involut ħafna personalment iva. Fuq tkellimna dwar li għax huwa l-bżonn, għandna bżonn dal-bini kollu għax in-nies iridu fejn jgħixu. Jiddispjaċili mhux veru. Proġett kbir, id-Dibi Group fis-sit tal-ITS. Mijiet ta' appartamenti ta' lussu, żgur mhux ħajjixtruhom il-Maltin, kollha għall-barranin, is-sinjuruni l-kbar li jixtrulek appartament u jħallu hemm. Proġett li rċieva eluf rekord ta' oġġezzjonijiet mir-residenti, proġett li huwa issuġġerit fuq art tan-nies, ġifieri. L-awtorità tal-ippjanar li taqa' direttament taħt ir-responsabilità tiegħek injorat l-oġġezzjonijiet kollha u approvat proġett bħal dan li fost affarijiet oħra ħajġib
7,500 vjaġġ tal-karozza iktar kuljum f'żona li r-rapport jgħidu ma tiflaħx għaliha, mela mhux veru qed nippruvaw insolvu t-traffiku, mela mhux veru li il-bini li qed isir ħabba bżonn. Dawn huma proġetti li bihom ftit miljonarji li għandhom is-saħħa kbira fuq iż-żewġ partiti hawn Malta u fuq il-politika in ġenerali jagħmlu li jridu għaskapitu ta' ħaddieħor il-kwalità tal-ħajja u l-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Di tinkwetani ħafna u ninsab veru nkwetat, però jiena għandi t-tama wkoll ta' li n-nies illum m'għadhomx omja mill-partiġaniżmu politiku u qed jollu rashom kif rajna ftit tal-ġimgħat ilu fejn eluf ta' nies imxew il-belt biex jgħidu iż-żejjed kollu żejjed. Ministru, hemm dawn in-nies li qed jgħidulek iż-żejjed kollu żejjed. Minuta biex tweġibhom u marru break għaliex hawn ħafna aktar nies li jridu Lil Andre nerġa' mill-ġdid inħeġġu ikun iktar ottimist. Il-punti li qajjimt huma punti validi, imma infakkar illi apparti trasport pubbliku b'xejn li żgħażagħ, il-fatt li issa rridu nagħmluhu kollha l-anzjani inwessaw kif qal il-Prim Ministru jkun trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Dan is-sajf investejna sabiex 9 miljun euro inkomplu nżidu il-flotta 40 vettura oħra. U il-fatt li qegħdin naraw iktar nies jagħmlu użu mit-trasport tal-baħar. Bejn il-portijiet iridu nespandu għal barra mill-port il-kbir, imma il-barra mill-port ta' Marsa Mxett hemm numru ta' inizjattivi oħrajn illi qed nieħdu. Xorta naqbel miegħek illi rridu sa dan it-tant f'dan iż-żmien illi qed nirbħu minħabba li qegħdin u għandna bżonn nerġa' ngħidlek nirrazzjonalizzaw il-bottlenecks u t-toroq illi għandna għaliex ċertu bottlenecks ħloqnihom matul iż-żmien u kienu bla sens ġej minn 3 korsi u tispiċċa b'2 meta tista' faċilment tibqa' għaddej u tara li hemmhekk ma jinħolqux il-konġestjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar isarfu f'emissjonijiet, isarfu f'arja maħmuġa, l-arja li aħna ħdimna sabiex mill-heavy fuel oils il-power station niżguraw li jkun hemm anke arja nadifa li x-elettriku qed nipproduġu minnaħa tal-gas naturali. U ħafna affarijiet oħrajn. Imma jien li kont qed ngħidlu illi f'dan iż-żmien li qed nirbħu rridu nieħdu deċiżjonijiet importanti għat-trasport tal-massa. Irridu nieħduh. U nemmen illi dak illi aħna ma stajniex ingawdu għal ġenerazzjonijiet ta' qabilna ma ħasbux għalija, irridu niżguraw illi aħna naħsbu għal ta' warajna.